minn madwar Malta u għawdex. Natu glorja lil-Mulej, u nirringrazzjaw l-Alla li intom tistgħu tingħaqdu magħna, anke intom dawk kollha tat-televiżjoni, dawk kollha ta' Facebook, YouTube u social media kollha. Isimgħu sew għaliex dal-messaġġ twieled minn ħolma profetika. Għal dawk li forsi ma jafux, naħseb mill-inqas nafs il-Bibja hija mogħtija minn messaġġi profetiċi u bosta minnhom huma ħolm. Inkluż bħal meta Giuseppe derlu l-anġlu fil-ħolma, bħal meta Pawlu sar Kristjan billi Alla ta' ħolm ukoll, apparti li dellu Ġesu fit-triq ta' li kienet jippersekwita Kristjani. Insomma, anyway, fil-ktieb tal-Atti tal-Apostli kapitlu 2 vers 17 sa 18 tgħidlek li fl-aħħar ta' żminijiet il-Mulej sawa pl-Ispiritu Santu bosta jkollhom ħolm profetiku u viżjonijiet profetiċi. Jiġifieri dan huwa xejn ġdid u nemmen li l-Mulej għadu jitkellem sal-lum il-ġurnata mhux biss bl-Ispiritu Santu imma anke bil-viżjonijiet u anke bil-ħolm profetiċi. Hemm livelli differenti ta' viżjonijiet, hemm livelli differenti ta' kif l-Ispiritu Santu jista' jkellmek u jirrevelalek affarijiet imma tkun taf jekk kumiex ċertu affarijiet ġej minn Alla jew ġej minnek jew mill-għadu. Però ħafna drabi fl-esperjenza tiegħi u anke meta nitkellmu minn punti di vista biblika nista' ngħidilkom li għatu każ il-ħolm. Għatu każ il-ħolm. Orajt issa. Xi darba kont darba mill-ftit snin ilu kont għamilt lezzjoni, kont għamilt 4 lezzjonijiet kif Alla jkellmek bil-ħolm u jekk Alla jrid forsi iktar ma nersu iktar quddiem fi żmien nkellimkom nerġa' nagħmlu lezzjoni kif Alla jista' jkellmek bil-ħolm. U jekk inti taqra l-Iskrittura fi ktieb ta' Ġobb jgħidlek li Alla jkellem il-poplu tiegħu bil-ħolm apparti passaġġi oħrajn. Ħanieqaf hemm għax inkellem speċjalment messaġġi oħra qabel il-messaġġ. Halleluja. Mela għajni tolbu. Kulħadd jitlob miegħek. Nisi qaddis. Permezz tal-Ispirtu qaddis tiegħek kellimni, ispirani, għatini revelazzjoni u għamel minni dak li trid int. Qalbija miftuħa biex nirċivi l-kelma qaddisa tal-Mulej u għadtu għadd iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu. Amen. Alleluja. Nixtieq nibda billi naqsam magħkom viżjoni profetika f'ħolm li l-Mulej tani nar it-tlieta li għaddew. It-tlieta li għaddew jiġu, ġifieri skont id-data, jiġu fis-26 ta' dan Settembru 2023, illum is-sibt qed nitkellem it-30 ta' Settembru. Fil-lejl ta' 26 ġifier bejn 26 u 27 kelli ħolma li vera berkitni u meta l-Mulej jitkellem profetikament mħabba wkoll mħabba l-grazzja li l-Mulej poġġa fuq ħajti għal-glorja tiegħu u għat-tisħiħ tal-Knisja, mhux l-ewwel darba li jagħtini l-Mulej messaġġi fil-ħolm. Infatti ġieli qomt b'messaġġ sħiħ u niġi pritkaħaw fil-Knisja minn ħolma. Bis-serjetà ngħidilkom. Imma din hija issa ħolma li inkoraġġatni ħafna. Infatti biex inkom tkunu tafu, illum jiena kont qed nipprepara biex nitkellem fuq l-aħħar ta' żminijiet. Speċjalment pereżempju fuq ċertu profeziji ta' xmara u frat, il-New World Order, per-eżempju l-Antikrist, il-Profeta Fals. Kont se nitkellem fuq affarijiet bħal dawn imma l-Mulej letteralment jumejlu biddilli l-istrateġija totali. U ħassejtu jaktar bl-aktar moċċar jgħidli li iridni nitkellem fuq dan. U ħanejdlek għaliex, ħanejdlkom ukoll għaliex. Għalkemm mhux dejjem il-Mulej jgħidlek għaliex, imma jista' jgħidlek għaliex. Why not? Alla jirrevela l-pjani tiegħu il-qaddejja tiegħu il-profeti tiegħu. Amen. Però fil-lejl ta' nhar it-tlieta li għaddew li kien is-26 ta' Settembru kelli ħolma fejn rajtni il-post naħseb kien fit-toroq ta' Malta u Għawdex fejn rajt bosta nies qed jirċievu mirakli fejqan u eġubijiet tal-Ispiritu Santu. Kien hemm xi ħaġa ġifieri l-atmosfera kienet vera sabiħa, kienet atmosfera ta' ferħ, ta' jubilation bl-Ingliż. U n-nies bdew għall-ewwel bdew jgħidu ara x'qed jagħmel Gordon. Fil-ħolma jien qedtilhom
mhux Gordon imma Ġesu Kristu. Il-ħolma inbidlet fejn f'daqqa waħda f'din il-ħolma iċċek rajt xi ħaġa simili bħal din. Rajt bawl kbira daqshekk madwar ieħor forsi anke daqsxejn ikbar. Però fil-bawl kien hemm bosta ta' tsib bħal dawn. Bowls żgħar oħra. Bawl u fil-bawl bosta bowls oħra żgħar. Daw ħa nużawhom illejla. U dil-bawl bdiet tintela kollha żejt. U tfur biż-żejt. U daw il-bowls mazzin fiż-żejt ta' din il-bawl. U fil-ħolma jiena bdejt nara, jiena bdejt nieħu daw il-bowls ta' żejt nies differenti u ma jaqsmu daw il-bowls ta' żejt ma' nies oħrajn. Dik kienet il-ħolma. Isn't that awesome? Grazzi Ġesu. Lejla ħanawtwawa dik. Grazzi Ġesu għal dawk kollha li intom qed taraw u tgħid li jiena immissjajt tal-lejla ejja għadha fil-għodu fl-10. Amen. Il-ħolma naf eżattament x'ridet tfisser. Għandha x'taqsam maż-żejt tal-Alla, iż-żejt tal-Ispirtu Santu. Issa, fl-ispirtu tiegħi ħassejt il-mulej jindikali li dil-ħolma xorta għandha x'taqsam mal-aħħar ta' żminijiet. Għaliex? Għaliex ħafna mill-Kristjani jinsew li l-għadu number 1 tad-demonju huwa l-anointing. Għalhekk jismu Anti-Christ. ħadhom għadu għadaxi. Il-kelma Kristu mhux Ġesu jismu u Kristu kuljomu. Il-kelma Kristu tfisser id-dilka tal-qawwa tal-Ispirtu tal-Alla. Ġesu twieled Ġesu imma sar il-Kristu ta' 30 sena. Ġi il-midluk tal-Alla. Id-dilka tal-Alla hija dilka sopranaturali tal-Ispirtu tiegħu. Huwa żejt. Sa meta ngħidu żejt jiġifieri iż-żejt rappreżentant taż-żejt tal-Alla, l-Ispirtu Santu. Id-demonju l-iktar ħaġa li jobot fil-Kristjan huwa il-Kristu. Iż-żejt ta' Kristu. Huwa żejt tal-anointing ta' Kristu li lilek jagħmlek teddida għad-demonju. U għalhekk jismu Antikristu. Xogħol id-demonju huwa li jiġi kontra id-dilka tal-Ispirtu Santu. Ħafna Kristjani m'għandux problema imur semmek. Għax l-Ispirtu Santu u d-dilka tal-Ispirtu Santu jkeċċu għal barra. Tifhmu aħwa? Allura hija importanti li f'dawn iż-żminijiet li qegħdin ngħixu u li nemmen bħal dejjem u dejjem minn ta' u dejjem inkompli nemminha, li l-aħħar kelma hija dejjem tal-Alla u r-rebħa hija dejjem ta' Kristu. Dejjem. Dejjem. U x-xitan he has to get used to that. As simple as that. Għax nothing is going to change about that. Hallelujah. It is settled forever. Vittorja hija tal-mulej tal-Messija u tal-poplu tiegħu. Hallelujah. That's it. Manka l-kelma Messija tfisser id-dilka tal-Ispirtu Santu. Intom midluka mill-Ispirtu Santu. Issa jiena bdi mhux l-ewwel darba li tkellim fuq l-anointing, imma dan huwa messaġġ li Alla innifsu jridni li jiena nxandar il-poplu tal-Alla. Amen. Mela ismgħu sewwa għax di ħatot talik.
hija importanti li inti tkun connected sew u allenjat sew, aligned sew fil-ġisem ta' Kristu. Fil-ktib ta' Salmi 130 isimgħuha stess il-lejla. Salmi 133. Morru hemmhekk. Alleluja. U titkellem dan is-salm sħiħ jitkellem propju fuq hekk. Salm 133. Grazzi Ġesu, Spiritu Santu, opera int. Il-lejla intom nemmen jekk qalbek ħatkun sew, jekk mhix sew, sal-aħħar dal-messaġġ ħassir sew. Biex inti tieħu impartazzjoni ta' dan li Alla tjagħmel fil-ġisem ta' Kristu u Malta hija fiċ-ċentru nemmen ta' dak li Alla tjagħmel. U faċli ngħidlek għaliex għax jekk tara kif id-demonju qed juża l-Malta, żgur li Alla għandu tant pjan tal-glorjuż fuq Malta għalhekk ix-xitan attakka dal-pajjiż għażek. Għax huwa anti-Christ. He is against what Christ is doing. Huwa dejjem kontra Kristu. Issa dawk li intom forsi qatt ma studjajtu fuq dawn l-affarijiet u qatt ma smajtu, kalla jrid jekk Alla ma jbiddilx il-messaġġ, infhemkom id-differenza da pitada bej Ġesu u Kristu. Ġesu huwa il-Kristu, imma hemm differenza. Xi darba ngħidilkom. Issa. Salmi 133. Kemm hi ħaġa sabiħa u ħelwa li l-aħwa jagħmru flimkien. Kulħadd jgħid flimkien. Mhux kulħadd ar-rasu. Mela di biex topera f'ħajtek inti tkun flimkien x'imkien. Għal dawk il-Kristjani li intom ma tridu tmorru mkien, il-problema hija waħda, int rebelus, full stop. Bħal żejt mill-aħjar imsawwab fuq ir-ras li jinżel mill-leħja tiegħu, li jinżel mal-leħja ta' Aron sa fuq lon ta' ħwejjeġ minn fejn jibda żejt. Mej dejjem ir-ras. Issa fil-ġisem ta' Kristu r-ras huwa Ġesu. Imma f'kull kongregazzjoni wkoll hemm ras. Għalhekk xi kultant jgħidu li hawn ras. Amen. Amen. U bħal nida tal-Ħermon li tinżel fuq l-olijiet ta' Sion, għax hemm il-mulej jagħti l-barka. Hemm jagħti l-ħajja għal dejjem. Dik il-mara li intom smajtu t-testimonji tagħha ħassa, li kienet tadara d-demoni, li kienet problemi serji anka ta' saħħa u anka l-tifla tagħha, fiqet u l-mulej ħilisa minħabba li sabet il-barka tal-ħajja talla fejn hemm il-Kristjani flimkien. Amen. Halleluja. Grazzi Ġesu. Amen. Issa simgħuni malajr. Meta titkellmu fuq dilka anointing, skont l-ewwel Ġwanni kapitlu 2, vers 20 u vers 27, kull Kristjan għandu dilka tal-anointing fih. Kull Kristjan. All right, dik inti jekk inti ġenwinament Kristjan ħatibqa' miegħek għal dejjem fuq din l-art, jekk inti ġenwinament Kristjan. All right? Però hemm dilka oħra li sfortunatament ħafna Kristjani li jissejħu cessationist, moħħkom hawn, jgħidulhom cessationist, kulħadd jgħid cessationists. Ġieli smajtu dik il-kelma cessationist? Ġem il-kelma to cease, jiġifieri jemnu li l-qawwa tal-Ispiritu Santu l-mirakli u l-opri u l-senjali waqfu daw. Oraw dawk jgħidulu cessationists, all right? Minnhom li huma fih dan il-Knisja Kattolika, minnhom anke fih dan il-Knisja Protestanta, il-Knisja Evanġelika, jissejħu cessationists, jiġifieri jemnu li Alla m'għadux ifejja, m'għadux jeħles ix-xjetan, mhux vera tista' tkeġġeħ minn ġod nies u mhux veru hemm xi doni tal-Ispiritu Santu li titkellem bil-lingwi daw kollha għaddew mal-ewwel 12 l-Apostlu. Imma mid-dera ma nafx fejn qed jaqraw fil-Bibja x'ma tgħid assolutament xejn laqas indikazzjoni laqas wieħed jew nofs wieħed m'hemm. Allura din hija knisja mingħajr il-qawwa ta' Kristu, without the anointing. Kif jista' jkun pastor? L-anointing ġo fihom iva jekk għandhom il-Ġesu ver, jekk vera mwilda mill-ġdid hemm l-Ispirtu talla, l-anointing tammar fihom għax hekk l-Iskrittura intom irċevejtu l-Ispirtu talla, ċevejtu d-dilka tal-qaddis li jammar fikom u dik id-dilka tal-mek imma se nitkellmu aktar. Mela jekk inti Kristjan dik għandek u infatti biex inkun fair huwa dik li għandek bżonn biex issalva. Għas-salvazzjoni dak għandek bżonn. Amen?
Imma mhux kontra dik l-iktar ħaġa li teddet id-demonju, li teddet id-demonju huwa dik tal-Ispirtu Sant fuqek. L-anointing fuqek. Dak li teddet id-demonju. Dak li inti tagħmlek available tippożizzjonak biex inti topra fil-qawwa soprannaturali. Amen? Issa, ħanejda di malajr. Skont it-tieni Timotju kapitlu 1 vers 9 tgħid hekk ara. Alla li salvana u sejħilna b'sejħa qaddisa, mhux għax qis l-emejjel tagħna, imma skont il-pjan tiegħu stess u skont il-grazzja tiegħu. Okay? Dik il-grazzja tajilna qabel iż-żmien tal-eternità fi Kristu Ġesu. Mela, din qed ngħidha hawnhekk ismawni. Għaliex l-anointing ma tistax taħdem għaliha jew inti tagħmel xi ħaġa biex jistħoqlok għaliha. Qed tifhmu? Għax is-salvazzjoni hija gratis, hija b'xejn, issa tista' tfarraka u tkissirha u tabbuża biha, ġifieri m'intix qed tutilizza, m'intix qed tutilizza kif suppost. Imma di mhix xi ħaġa li inti għarek tagħmel pereżempju tagħti xi 1,000 euro nista' ntik l-anointing. Hogwash, kollha imbarazzo, right? Issa tista' tagħtini 1,000 euro u tibqak vinti, Margarina ma qpax, niġi 1,000 euro aktar senju. Alleluja. Amen. Alla jista' jbirkek imma ma tistax tixtri l-anointing. Amen, tamdu għadi. Di qed ngħidilkom għax matul iż-żmien kien hemm xi nies li abbużaw minn dan it-tip ta' tagħlim u abbużaw b'dan it-tagħlim li jien ovvjament ħankun kontra dak it-tagħlim li ibgħat ċertu flus u inti tkun anointed. Dik hija bunch of hogwash u m'hemm xejn biblikament fuq dak, all right? Amen. Issa jekk inti titbirek għaddej talla dak all right. All right? Jekk inti tipparteċipa forsi fil-grazzja fuq li tinsaf ċertu nies talla, apostli, profeti, evangeli, u inti tiżrażerja li korajt, imma tipprovax tixtri l-anointing. Huwa insult tal-Alla. Amen? Hemm fil-Bibbja prinċipji fejn nistalla żeraw fil-ħajja ta' ċertu profeta, apostlu u benefikaw barkit imma mhux għax traw l-anointing, imma dak għax naraw il-bnidem talla u naraw l-Alla. Amen? Qed tifhmu differenza? Alleluja. Tenga, amen. Mela jina u inti ma sawx nixtru jew nistħoqqu l-anointing, għax l-anointing hija xi ħaġa li ġiet mixtrija għalina permezz għad-dem ta' ħaruf Ġesu Kristu. Alleluja. Mela, it-tieni Korintin kapitlu 4 vers 7. I love this scripture a lot. 2 Korintin kapitlu 4 vers 7. Dan it-teżor qiegħed għandna f'ġarar tal-fuħħar. 2 Korintin 4 vers 7 u 9. Dan it-teżor qiegħed għandna għal xi qed jgħid. Għall-anointing issa, għad-dilka tal-Ispiritu Santu, dak iż-żejt. Halleluja, make sure li ż-żejt tiegħek qed ibaqbaq. Halleluja, jekk mhux qed ibaqbaq il-lejla ħajoħroġ on fire. Halleluja. Tinsix jekk aħna qegħdin ngħixu fil-aħħar ta' żminijiet huwa importanti tiftaħ widnejk sew għal dan il-messaġġ. Ftakar, he's anti-anointing. Sfortunatament, our preachers inkluż pajjiżna li huma anti-anointing. Odu attenti qalbi tiegħi. All right? Anti-anointing. Kull knisja li tkeċċi l-Ispirtu Talla l barra u tgħid li x-xogħol u l-opri tal-Ispirtu Santu ma ġej mid-demonju dik hija knisja anti-anointing, anti-Christ Church. And there are many of them in every denomination. All right, ħankompli. 2 Korintin kapitlu 4 vers 7 tgħidlek. Dan it-teżor qiegħed għandna f'ġarar tal-fuħħar. Ħalli bekk jidher sewwa l-kobor ta' din il-qawwa ġej minn Alla u mhux minna. Smajta dil-qawwa mhux ġejja minna. Il-qawwa li hemm ġofina ġejja minn Alla. Alleluja. Amen. Aħna minn kull imkien ninsabu mafusin. Għamlu underline jew highlight dik il-kelma mafusin. Għax bl-Inglis jgħidlek crushed. Okay? Jew pressed down. Però crushed u pressed down tfisser l-istess ħaġa. Iżda maħniex matnin, imħazbin, iżda maħniex qalbna maqtuwa. Għal-kemm għandna l-pressjoni, għal-kemm hemm il-pressure fuqna, mhix qed naqta' qalbi u prattikament minħabba tal-qawwa Alla li hemm ġo fija qed issir relevanti dak li qed ġej minn barra għax dak li hemm ġewwa ħafna ikbar. Halleluja! Grazie Ġesu. Amen. Hawnhekk my brother mill-Italja għalli pastor għalli fejn hemm jiena l-Italja m'hemmx knejjes Kristjani. Għatlu nibda waħda jekk hemm bżonn. Għalli hemmhekk hemm ħafna pressure. Praise God, I love it that way. Let's do it. Hallelujah. Amen. Kulħadd jgħidi warajja. Għid il-pressjoni iġġibni qudiem Alla f'pożizzjoni
aħjar għal promozzjoni. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Mela aħna minn kull imkien ninsabu mafusin, iżda maħniex matnin, maħħazbin, iżda maħniex qalbna maqtuwa, persekwitati, iżda maħniex abbandonati. Mixħutin mal-art, iżda maħniex maqrudin. Isimaw vers 10. Ġisimna dejjem inġorru l-mewt ta' Ġesu. Sabiex, f'ġisimna tidher ukoll il-ħajja ta' Ġesu. Amen? Iktar ma jkollok pressjoni, pressure mill-għadu u li jiġi kontra tiegħek biex jasrek, jafsek u jipprova jkissrek, iktar il-kwalità ta' żejt li ħatoħroġ minnek. Il-pressjoni kontra tiegħek mill-għadu ħasservi biss biex tamlek iktar qawwi u potenti u tiddi iktar u tkun iktar effettiv fis-saltna. Halleluja! Grazzi Ġesu! Shout halleluja! Amen. Ismawni. Peress li din hija grazzja, hija parti mill-grazzja tal-Alla, ġifieri kull ma ġi moti minnek minn Alla, l-anointing sew fik u sew fuqek hija grazzja minn Alla. All right? Imma għandhom żewġ skopijiet differenti totali. Id-dilka tal-Alla fik, tal-Ispiritu Santu fik, hija skopa għalik, id-dilka tal-Alla fuqek hija l-ħaddieħor. Issa naraw għadi. Però isma' nisewwa. Peress li kull ma jiġi offrut bħala don, kull ma jiġi offrut minn Alla lik huwa don. It's an offer, it's a gift. Però wkoll it can be rejected. If it's a gift, it can be rejected. Do you know how many Christians reject this? Pero ħanejdilkom il-kol kemm minnkom daw kollha jankom widnejn qar waħda biss, biżejjed, biex isimgħu. You will be held accountable for what you were offered and you rejected. Bħal kull bniedem fid-dinja li ġi offrut il-Ġesu u besku. ħajkun kontabli taħħada. Amen? Number one, ħajt kelmu naqafu iż-żejt. Fiż-żejt jissimbolizza l-Ispiritu Santu fil-Bibja, però fiż-żejt imsemmi ħafna fil-Bibja. ħafna nsemmi iż-żejt fil-Bibja. Number one, iż-żejt bħalma tafu jirrepreżenta lill-Ispiritu Santu. Amen? Two, iż-żejt jirrappreżenta id-dilka li anointing. Iż-żejt jirrappreżenta qawwa sopranaturali. Il-qawwa sopranaturali. Issa din hija importanti bada brevelazzjoni. Iż-żejt, the anointing, huwa abilità speċjali sopranaturali biex lilek tgħinek tgħix bħala renjanti. This is powerful stuff. Without the anointing, you can't reign. Minnajr id-dilka tal-Ispiritu Santu, inti ma tistax tgħix ħajja renjanti, ħajja vittorjuża, ħajja taffeċ fuq ir-ras id-demonju. Għal dawk li taħsbu li din hija xi ħaġa kbira, number one Ġesu diġà għamilha għalik u jekk taqra l-Apokalissi tgħidlek mhux hu biss jaffeċ ras id-demonju imma anke l-qaddisin miegħu. Għalhekk inti jekk vera talla m'għandek l-ebda biża mill-Antikrist. Zero. Xejn zero. Għax hu kontra dak li hemm fuqek. Imma ma jista' jagħmel xejn għax dak li hemm fuqek xi darba kien fuq u tilfu. Kontu tafu għadi? Issa din interessanti moħħkom hawn. M'għandix ħin biex noqgħod nagħlem fuq għadi għalkemm hemm ħafna tal-im sabiħ. Però fil-Bibja fi ktib ta' fuq il-wieħed mill-profeti nsejt li ma wieħed mill-profeti il-Kod Bazzar. Jista' jkun Kuxamos fejn tgħidlek kien hemm
post fejn id-dilka ta' l-anointing ġi corrupted. Nsejt fejn qiegħda ma just side note, darba kont titkellem fuqha. Issa fit-Testament il-Qadim moħħkom hawn. Hija s-sustanza li kienet tiġi użata biex jiġi ordnat u jiġi midluk ir-re, il-qassis u l-profeta. Ir-re, il-qassis u l-profeta. Issa isimgħuha. Skont l-ewwel Pietru 2:9, Apokalissi 1:6, Apokalissi 5 vers 10 tgħidlek li aħna kollha saċerdoti u kollha rejiet. Jew nkella saltna ta' saċerdoti, jew nkella slaten u assessin. U xi sorijiet, ovvjament. By the way, kelma soru tfisser sister, ta'? Alleluja. Swor. Amen. Anyway. Imma, issa ġaħġa interessanti, kif kienu jiġu, mux ħaniftaħ fuqa, I might just want to whet your appetite. The way prophets were anointed was different. Fil-Bibja naraw ħafna eżempji ta' kif ġew midluka r-rajiet, kif ġew midluka qassisin, imma ftit li xej, kważi xej, kif ġew midluka l-profet. That is something to be delved into and studied, it's very interesting. Anyway, ħanirkom ħaġa. Meta Elija tal-sema, Elizew ġi midluk billi tefa il-mantar tiegħu fuqu. Ħaniqafhem għax dak messaġġ totali għalih innifsu waħdu. Dak will make you very, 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 very excited. Alleluja. Amen. Issa, x'inhija l-funzjoni tal-anointing? X'inhuwa l-iskop għaliex inti tiġi midluk? By the way, inti għal dawk kollha li intom ta' Kristu salvati, inti tittati rendu kont qudiem Alla xi darba tas-sejħa li Alla tak jekk wettaqtix jew le. Għalhekk Alla l-anointing biex inti twettaq sejħa soprannaturali. Meta jgħidlek sejħa soprannaturali mhux bil-forsi tkun pastor, evangelist, profeta, apostlu jew għallim. Kull Kristjan għandu sejħa soprannaturali. Tista' tkun is-sejħa tiegħek soprannaturali fil-politika. So dik hija l-missjoni, dik hija the mission field li Alla bagħtek, Alla ħajtik dilka speċjali għalija dik. U żgur ħadkun dilka renjanti ta' re. That will be another teaching all by itself. All right? Hallelujah. Imma semgħu wkoll. X'inhija l-funzjoni tad-dilka? Number 1, biex iġġib id-dawl fid-dlam. Tidnilkom ġaġat powerful? Taf li inti id-dawl kien jixel permezz ta' żejt. U meta jispiċċa d-dawl, għax kun spiċċa żejt. Poġġiħ parallel da' spiritwali. Għaliex ħafna Kristjani m'għadhomx jiddu? Għax spiċċalhom iż-żejt. Għaliex ħafna knejjes saru tempju ta' Ikabod? The glory has departed. U spiċċa naduraw issa il-karta pesta u nżebġu Ikabod. The glory, bye bye. Għaliex aħna mmorru knejjes omeliji jimlulek moħħok imma xorta waħda toħroġ oppressatu maritu kollox u xorta tkun għax Ikabod, dilka tal-spiritu l-oil spiċċa. Iż-żejt spiċċa. Mela m'hemmx fejn m'hemm żejt, m'hemmx dawl. Iż-żejt ukoll jagħti ir-revelazzjoni ta' minu Kristu, ta' minu Ġesu u l-iskop tal-għalik. Il-funzjoni taż-żejt tal-anointing hija biex jagħmlek renjanti biex inti tirrenja ma' Ġesu fuq din l-art u mis-sema u inti fuq din l-art biex tirrenja fuq id-dlamijiet, tirrenja. Meta ngħidu tirrenja ġifieri tiddomina. Kingdom, king dominate, reigning, to reign over. Issa,
Meta inti titwilet minn ġdid, hemm dilka tal-Ispiritu Santu li tiġi tgħix fik. Però wkoll hemm li għandek xi Kristjani li ċaħdu d-din fil-Bibja wkoll moħħkom hawn. Dak li jgħidulu il-mamudija tal-Ispiritu Santu. Il-mamudija għaw ħafna Kristjani jekk għandek il-Ġesu Kristu bħala s-Sidu Salvatur tiegħek inti sejr il-ġenna. Però ħafna Kristjani li qatt ma esperjenzaw id-dilka tal-Ispiritu Santu fuqhom jgħidula l-mamudija tal-Ispiritu Santu. Okay? Issa, l-mamudija tal-Ispiritu Santu ukoll hija parti minn dak li nitkellem il-lejla fuqu. Hija dilka renjanti tal-Ispiritu Santu biex inti tgħix ħajja soprannaturali mhux għalik iktar għal ħadd ieħor. Amen? Mela, kif jiżdied din l-anointing, din id-dilka tal-Ispiritu Santu fuq ħajtek? Kif jiżdied? Number one, ma tistax titlob il-Alla biex inti jżidlek l-anointing, issa ngħidilkom kif jista' jiżdied. U nuk li titlob il-Alla biex inti titlob biex tiżdied fl-anointing, jekk inti b'dak li għandek minti tagħmel xejn għall-bidija. One thing I know about God, I know many things, but this one thing I know, He's a wise investor. But tu għax tfisserik? Jiġifieri, dak li ta' don ħadtu b'don. Imma jekk inti tidiktar titinvesti. U jekk inti dak tiġa li għandek tiġa armejtu. Ħan sejħilkom, ħan ngħid xi ħaġa li ħadd tagħmel xi wħud nies nervużi u titkellimx miegħi għax mhux jindliktek Alla dilkek. Għalkemm fil-Knisja aħna nappuntaw djakni, xjuħ, pastors u nappuntaw ukoll ministeri. Jekk inti ġejt appuntat xew f'xi knisja jew f'xi knisja oħra u minti tagħmel xejn, you will still be held accountable and you will give an answer for that anointing and that appointing. And if this makes you nervous, good. It's meant to be. Inti ħażommok kontabli, ħażomm kontabli. Alla ħajżommok kontabli. Għax Alla ma juħux lura dak li tak. Is-sejħiet tiegħu u d-doni tiegħu ma joħodhom qatt lura. They are irrevocable. Romani 11:29. Issa, għaw min id-dilka tal-Ispiritu Santu fuqu, jew fuqha ramewa, jew m'għamlu xejn fuqha. Titta tirendi konta għalija dik. Titta tirendi konta għalija. Jekk inti titiżdied u l-qawwa tal-Alla trida li tiżdied fuq ħajtek, x'qed tagħmel dak li diġà Alla tak. U dak li ddistribwixxa fuq ħajtek. Number 2, biex inti tiżdied fil-qawwa tal-Ispiritu Santu tad-dilka tal-Ispiritu Santu tal-Kristos fuq ħajtek. Biex tiżdied. Inti titkompli iċċedi tbaxxi rasek apparti għal pjan tal-Alla imma listen to this. Meta inti tiġi persekwitat imħabba il-Vanġelu, enjoy the ride. The anointing is going to increase over your life. When you're suffering for the gospel, mhux for something stupid you've done. Meta inti tissofri għall-Vanġelu, ftakar fil-Ktieb tal-Lut kapitlu jgħidlek is-sofferenzi tagħna qed iżidu fuq għalina iktar glorja. Right? Iktar qawwa bħal marajna fit-tieni Korintin 4:7-9 li l-persekuzzjoni li qed nirċievu minn barra imma l-qawwa ġewwa fejn għad tiżdied. Amen. Issa, l-anointing jiġi billi jiġu masra iż-żebbuġ. Xi ħaġa interessanti, llum qed nara kif jiġu masra ż-żebbuġ għalkemm diġà kelli ħjil tajjeb meta mort Iżrael jiena ħaduna fejn jasru ż-żebbuġ. U kien hemm ġebla kbira, poġġu ż-żebbuġ u kien hemm rota kbira tal-ġebel Mażra. U l-tour leader għajat li għalli japprova mexxija. Xi tmexxi? Għazam il-passjow tnej l-iktar? Għax inkella ħan spiċċa ħan nasarina minn fuq iż-żebbuġ. Imma infatti kienu jaqbdu jew ġew xi ħmar jew baqra u kienu għatu ilajnu. Issa, issa xi ħaġa interessanti, qabdu għad il-revelation. Masra
بالبلاطة. It's the rock that squeezes the olives. Anka jina għabadni Bart. Do you understand? The rock that gets the oil out of you. Stop grumbling. Enjoy the oil flow. Use me, Lord, use me. Okay. Crash more. Xut minnkom mittu bizrara, aħseb wara biblata. Mela, iż-żejt joħroġ miż-żebbuċ. Iż-żebbuċ li tiġi masur, by the way, u mhux masur biss, għax l-ewwel jasruh jidħnuh. Mbagħad ipoġġuh basktijiet jisu ħabbel jew jisu ma nafx jgħidulu xi materjal ieħor, jisu jitfgħu fuq xi xejn, u mbagħad jerġgħu jasruhom. Naħseb baqalek iktar. Għadek ma speċjali għal baqalek iktar xi tasal. Aħna xi kultant inħarsu lejn l-atti tal-apostoli ngħidu x'qahwa kbira mxew fihom, x'persekuzzjoni fiha kbira mxew fiha. M'intix induna li dak li l-għadu jġib kontra tiegħek lilek qed jagħmlek iktar produttiv għas-saltna. Qed jagħmlek iktar potenti fir-realm spiritwali. Jekk tiħħendilja tajjeb tax mhux kulħadd jiħħendilja tajjeb. Għax hawn min jiġi persekwitat jew isib naqata xkil u abandon the ship. Jon kella impoġġi d-doni u s-sejħiet u d-dilka fuq l-iskaffa. Pero ħanajdlek ta' xi darba tista' tirrendi kont għalih dak ta'. Allura iż-żejt jiġi billi joħroġ wara jkun masur ma nafx kemm il-darba ġebla kbira u ismaw ħaj biex kunu tafu kif ikompli jiżdied f'ħajtek. Iktar ma taqsam dan iż-żejt, tixxerja dan iż-żejt, iktar jiżdied iż-żejt fuq ħajtek. Tiftakru fit-tieni slat in kapitlu 2, Eliżew marant wara waħda mara armla. U kienet baqala vażet żgħir żejt. U l-pastor għalla tiju li dak iż-żejt. Profeta, ovvjament. U tatulu. U għax poġġit l-ewwel Alla, iż-żejt qatt ma waqaf. Anzi, l-iskrittura tgħidlek li il-profeta Alla murġib il-ġars kollha li għandek, ħanimluhom. Ġifieri id-deċidiet hi meta jieqaf. Kieku kont jiena u int, kieku kont jiena żgur kont nipprova nġib il-ġars kollha kemm jista' jkun li hawn ġew Malta kollha. Imma sfortunament għalkemm ġabed naqqa mhux ħażin di, wara ftit waqfet ma sabetx iktar ma jistax ikun irid imbur nfittex iktar, ħammur nfittex iktar, ma rridux jaqaf. Ġifieri tiddeċidi inti meta jieqaf. Id-dilka tal-Ispiritu Santu tiddeċidi inti kemm meta tieqaf. Amen. Għalhekk inti l-Iskrittura sejlek aħna qed nikbru minn glorja għal glorja. Amen. Iktar ma tiffaċċja persekuzzjoni u teħħendilja bil-attitudni sewwa ta' qalbek, iktar tikber fid-dilka tal-Ispiritu tiegħek. L-ismux l-Ispiritu tiegħek id-dilka tal-Ispiritu Sant fuq ħajtek. Amen. Hija id-dilka tal-Ispiritu Santu, dak iż-żejt tal-Ispiritu Santu li huwa ta' teddida għad-demonju. Huwa d-dilka tal-żejt tal-Ispiritu Santu li huwa l-element soprannaturali fuq ħajtek biex tirrenja bħala re, bħala saċerdot u bħala profeta tal-Alla fi Kristu il-midluk tal-Alla.
Il-moment li inti ġejt midluk l-Ispirtu fik u iktar fuqek, ma anka fik. Għadni kemm nitkellem ma' dil-familja l-bira ħana. Għallu li passer, kemm minna li sena kristjani, diġa kemm qed għalanna problemi, kemm qed insibu diffikultajiet. Beda tasir. Issa sirtu teddida d-demonju qabel kontu fl-istess kumpanija tiegħu. Beda tasir. Per jekk tibqgħu taħt il-blata titasru, ħatamlu ħafna żejt li huwa t-teddida prinċipali tad-demonju l-Antikrist. Halleluja. Id-dilka tal-Ispiritu Santu fuq barra tista' tiżdied u tikber u tista' wkoll issir bla effett fuq ħajtek. Jiddependi mill-ġenwinità tal-mixja tiegħek mal-mulej. Inti xi trida? Tiżdied jew dak li Alla tak isir bla effett. Fil-Skrittura fit-Testament il-ġdid Ġesu jidlek 5 uffiċċji partikolari li huma uffiċċji biex jisaħħu il-ġisem ismawa ta' Kristu. Mhux il-ġisem ta' Ġesu. Il-ġisem ta' Kristu. Sa fuxud minnkom forsi ma battux id-differenza. Ftakru, Ġesu huwa il-persuna, il-Kristu huwa il-missjoni ta' dik il-persuna. Mela, għandek skont Efesin kapitlu 4 vers 11, l-ewwel Korintin kapitlu 12 vers 28 sa 30 u għandek tal-Apostoli 13 u postijiet oħrajn. Għandek l-Apostlu. Għandek il-Profeta. Issa daw kif jiġu midluka naqra differenti mit tal-oħra. Għandek l-Evangelist, għandek il-Pastor u għandek l-Allim. Xi darba nagħmlu ktar tal-in fuq dak. Fit-Testament il-Qadim issa jiena u inti maħniex taħt it-Testament il-Qadim. Fit-Testament il-Qadim stajt titlef l-anointing. Imma semawni jisimgħu. Ġieli smajt Kristjani jgħidu tista' titlef l-anointing. Issa, nifhem jekk taqbad it-Testament il-Qadim kien hemm pereżempju Samson, Sawlu, tilfuh l-anointing. Issa, inti s-sejħa ma titlifa qatt. Titta tirendi kont għal-Alla għal dik is-sejħa li dak. Is-sejħa Alla mhux ħaj joħodilek qatt. Fit-Testament il-ġdid m'hemmx indikazzjonijiet li titlef l-anointing. Naf li hawn min jikkwota u jħares u anke ġieli ħarestija jiena u pritkat ġewwa simili Mattew 25 fuq l-10 verġni. Però ħanħallu naqra apparti dik għax fiha ħafna studju wkoll. Imma fit-Testament il-Qadim, id-dilka tal-Ispirtu Santu l-anointing kienet tiġi għal staġun u għal missjoni raġuni partikolari. Issa, fit-Testament il-ġdid, once li inti tirġivi l-anointing ġo fik, ma jitlaq qatt. Però fit-Testament il-ġdid, jekk inti m'għandekx l-Ispirtu Santu ġewwa ġo fik, ma jistax jiġi fuqek kieku joqtlok. Għax issir bettija ġdida. Fit-Testament il-ġdid issir bettija ġdida. Sewwa, issa, xiġri minn dik il-persuna, per eżempju, bħal Ġuda. Kien hemm nies li bdew mixja ma' Kristu fit-Testament il-ġdid, x'ġara mid-dilka tal-Ispirtu Santu li Alla poġġi fuq ħajthom. Taw jridu jagħtu rendi kont l-Alla lija. Titgħati rendi kont l-Alla lija. Issa, jekk inti għajt timxi ma' Ġesu b'xi mod għax ma nafx kif tista' tisseparahom, imma ejn nagħmlu mod is-salva. U għalhekk inti titkellem fil-Iskrittura tgħidlek kemm min bil-kemm isalva, għal-kemm isalva ma bil-kemm. Però mbagħad hemm dawk li jsalvaw b'mod glorjuż. Issa inti x'tixtieq issalva b'mod glorjuż għax jew bil-kemm kien. Kollox bil-grazzja tal-Alla jseħħ, imma jekk inti trid id-dilka tal-Ispirtu Santu taż-żejt Alla fuq ħajtek jiżdied, trid tikkoopera u trid taġġastja. Tittaġġastja. Għattifmu tittaġġastja. Imma affarijiet li Alla ħajċaqlaq fik. Amen?
Għax ħaj skomodak. Kemm jista' jiskomodak iktar? Tiġi maħfeġ minn ġebla. Amen? Fit-testament ġdid inti ma titlef qatt id-dilka tal-Ispirtu Santu ġewwa fik, dik qatt żgur. All right, għax dik hija dejjem sakemm għadek fuq din l-art. Imma biex inti tkompli tiżdied u tkun fruitful f'din il-ħajja, trid tgħix moħħkom hawn. Trid tneħħi moħħok hawn. Kull forma ta' kompromess minn fuq ħajtek. Ma tistax tgħix f'ħajja ta' kompromess. Jekk trid id-dilka tal-Ispirtu Santu tiżdied fuq ħajtek. Ma tistax. Jekk hemm xi tip ta' kompromess, qed tagħmel kompromess mal-Alla fil-ħajja tiegħek, fil-miċċa tiegħek, jew hemm xi dnub li inti qed tgħix fih u tittollera f'ħajtek, inti l-għadu ħajsibek ineffettiv. Id-dilka tal-Ispirtu Santu taż-żejt fuq ħajtek hija konnessa mal-iskop u mas-sejħa ta' ħajtek. Għax Alla ma jtikx id-dilka tal-Ispirtu Santu u żejt fuq ħajtek biex ikompli jfur ġas biex tiġi l-Knisja, m'għandek bżonn anointing biex tiġi l-Knisja. Allura s-sejħa li Alla għandu għal ħajtek hija konnessa mad-dilka tal-Ispirtu Santu fuq ħajtek. Amen? Alleluja. L-Antikrist, bħalma ġettilkom, ifisser dak li jiġi kontra d-dilka taż-żejt tal-Ispirtu Santu. Infakkarkom, skont Ezekiel, kapitlu 28, vers 14, kien jissejjaħ il-kerub, il-midluk. He was the anointed cherub. Okay? Issa l-iskrittura tgħidlek, fil-ktib ta' Eżajja 10:27, tgħidlek il-madmat jitkisser permezz ta' l-anointing, ta' d-dilka tal-Ispirtu Santu. Infatti, sew meta bniedem jiġi mammed bil-Ispirtu Santu u l-qawwa ta' l-anointing, dik hija l-bidu ta' qawwa tal-Ispirtu Santu fuq ħajti. U mbagħad meta bniedem jiġi anke konsagrat u ordained, hemm grazzi oħra, level ieħor. Inkella kollha l-istess what's the point? What's the point? Jekk kollha sej. Tifhmu? Fil-ktib tal-Atti tal-Apostli, kapitlu 10, vers 38, tgħidlek kif Alla dilek, isma'wa, kif Alla dilek. X'qal Ġesu f'Luqa 4? L-Ispirtu tal-Alla fuq jaxu delikni. Biex bil-qawwa taż-żejt. Infatti, sa 30 sena, Ġesu ma għamel l-ebda miraklu. Mela l-mirakli jisiru għarawa, Atti 10:38. Għax il-dilka tal-Ispirtu Santu, il-dilka tal-Alla, taż-żejt tal-Alla kienet fuq Ġesu, u kien midluk bil-Ispirtu Santu bil-qawwa, u mar kull imkien jagħmel it-tajjeb jagħmel il-ġid u jfeqi dawk kollha li kienu oppressati mix-xitan għax Alla kien miegħu. Maħkom hawn. Meta bniedem huwa midluk biż-żejt tal-Ispirtu Santu, fisser li Alla mhux ġast miegħek kif jgħid kulħadd ta' fid-dinja, Alla miegħek, le, ħafna iktar minn hekk. Vera Alla kull imkien għax huwa omnipreżenti. Imma meta bniedem verament huwa midluk bil-Ispirtu Santu li suppost kull Kristjan, suppost. Sewwa? Jiġifieri inti Alla jimxi miegħek u inti timxi miegħu. Amen? Issa aħna kollha rċivejna din it-tip ta' dilka li dammar fina. Imma d-dilka li huwa fuqna huwa rikjedut li aħna nagħmlu ċertu bidliet fil-ħajja tagħna. Għax Alla mhux ħajamel kompromess ma' dak li huwa qaddis ma' dak li huwa pervers. Amen? Alleluja. Li inti tgħix f'ordni divina mal-Alla fil-pjan tal-Alla u fis-saltna tal-Alla. Isimgħu għadi issa. Id-dilka tal-Ispirtu Santu taż-żejt ġo fik jatem, biex jgħalmek, biex jigwidak, biex jitik il-paċi. Dak għalik. Id-dilka tal-Ispirtu Santu taż-żejt tal-Alla fuq ħajtek hija biex tidmiss l-oħrajn, biex jaffettwa il-xogħol u l-ministeru li Alla għandu għalik. Id-dilka tal-Ispirtu Santu fuq ħajtek tad-dilka taż-żejt tal-Alla huwa wkoll bl-Ingliż jgħidulu transferable. Jiġi trasferit. Jiġi trasferit. Issa, jiena u inti kull jum irdu nitgħallmu
L-inċedu bl-Ingliż hija l-kelma yield. Inċedi għal pjan Alla biex jien inkompli nikber fl-iskop li għallandu għalija u l-qawwa tad-dilka tal-Ispiritu Santu fuq ħajti. Issa moħħkom hawn. It-tieni biċċa ta' da kollu hija li inti ma tistax tagħmel xejn minn dan jekk ma tgħaddix mit-tasir li tinasar. Biex inti tkompli vera tigiber u d-dilka tal-żejt Alla fuq ħajtek tiżdied u taffettwa l-ħadd ieħor, inti tkompli tinasar. Moħħkom hawn. Skont l-ewwel Kroniki 21, vers 1, minn vers 18-22, meta Alla qal lil David jrid jibni lu dar, għata fej binja daru Alla fuq il-post li jissejjaħ the threshing floor bl-Ingliż. Ġieli smajtu dak il-proverbju bil-Malti riħ ta' sija inaddaf qija. Dik jgħidu dik hija l-qija. Il-qija hija dak il-post fejn kien jiġi xejdulu il-qamħ, il-ħaxix, jiġi maffeċ mattan, u mbagħad kienu jaqbdu l-furkettun. Itajruh mar-rieħ, u dak li huwa ħażin itir mar-rieħ, dak li huwa tajjeb jerġa' jaqa'. Jekk int Kristjan li faċilment ittir mar-rieħ, il-proverbji Malti mimma ġi magħmul għalik. Riħ ta' sija inaddaf qija. Dak li baqa' fuq il-qija in the threshing floor huwa dak li ħajjiġi użat minn Alla. Il-prost bl-Ingliż jgħidu threshing floor, il-kelma qija ma tantx nużawha, kemm ma mkom tużaw il-kelma qija. Imma hija l-Malti bil-kelma Malti hija qija. Hija l-kelma qija. Għanduk ukoll it-tieni Kroniki 3 vers 1. Però ħanikom xi ħaġa oħra. Aqta x'għamel Alla fuq din il-biċċa art tissejjaħ qija, hemmhekk bena t-tempju tiegħu. Kontu tafu li hemmhekk bena t-tempju tiegħu Alla? Dik il-biċċa art tissejjaħ il-post il-qija. Ġifieri Alla bena t-tempju tiegħu. B'ġebel ħaj. Fuq il-post fejn kien hemm it-tasir. Jiena wint ħajti ħad inbena fuq dak li ġi masur u jiena ħankompli fuq u niġi masur u Alla jkompli jibni it-tempju tiegħu. Alleluja. Thank you Jesus. Il-post il-qija threshing floor huwa post ta' konsagrazzjoni. Qed taqbdu għadi huwa post ta' konsagrazzjoni. Praise and worship him, come. Huwa post ta' dedikazzjoni, inti tikkonsagra ħajtek. Inti meta tgħaddi mit-testijiet tal-ħajja, mhux dak li jġiblek id-demonju jiġifieri bħal mart, disgrazzi. Qed nitkellmu fuq qed tiġi persekwitat. Kemm hawn Kristjani għax jgħaddu naqra minn test, daqqa waħda jibdew jgwergru kontra Alla. Taf kemm intaqa' magħhom daw in-nies? I'm sorry ta'. Taf xi kolli jabdi ngħidilhom? Ħaqek. Menti taħseb li jien biss tiġi masur? Taħseb li jien biss għaddej mill-problemi u challenges? Ma jmamilx bħalek, ċiċċiba l-qada d-dar ungerger. Complete, inħalli l-Alla jasarni. Għax naf li jekk jiena nħalli dat tasir, istazzjoni ta' tasir isir, jiena ħankun iktar produttiv għas-saltna tal-Alla. U nemmen li aħna dħalna fi staġuni uħor anka bħala Knisja. Ammen fej ħanaraw iktar il-qawwa taż-żejt tal-Alla. Il-post il-qija, il-threshing floor, huwa post ta' konsagrazzjoni. Dan huwa l-post tiegħek fejn tiġi ikkonsagrat. Huwa post ta' sagrifiċċju. Għalhekk il-Bibja tgħidlek Ġesu jgħid Mattew 13 vers 12 il-midra qiegħda f'idu biex iderri l-qija tiegħu u jiġbor il-qamaħ fil-maħżen. Imma t-tiben jaħarqu bin-nar li ma jintafix. Eżiż aħwa, fil-Bibja titkellem, f'postijiet sew bl-Apokalissi u anke fil-Ktieb ta' Mattew 24, tgħidlek li l-ħsat ħajġi fl-imkien. Il-ħsat tad-dinja u anke l-ħsat tas-saltna ħajġi fl-imkien. Is-saltna jmorru malla, l-oħrajn imorru jinħarqu da.
Il-qija, il-post tal-qija, the threshing floor, huwa ħin tan-nar. Amen. U n-nar ħajirrevela x'tip ta' Kristjanint. Amen. Jekk inti tinnota fit-Testament il-qadim, kemm il-darba Alla kien jallimhom fuq is-sagrifiċċji li kellhom joffru. U x'naraw? Li meta s-sagrifiċċju jkun magħmul sew x'jiġri? In-nar tella mis-sema. Amen. Grazzi mulej. Taħseb li inti tikkwalifika? Taħseb li inti tikkwalifika? Mela biex inti tikkwalifika, number one, isimgħu sew, ħanalqu ħanitolbu. Number one, jekk hemm dnub f'ħajtek li inti diġà taf bih, xi tip ta' rebellioni, xi tip ta' offiża li inti qed tħalli tiġġermina fik, tindem minnu da. Minħabba, ismawni, di għamil messaġġ fuq ġimgħa ilu ma ħassejt li għandi nerġa' nsemmija. Jekk int għamilt din il-ħaġa tissejjaħ Knisja Saltna about you instead about God u l-pjanijiet u l-iskopijiet tiegħu, titindem. M'intix iċ-ċentru tal-Kristjaneżmu, Kristu hu, Ġesu. Ġib lilek innifsek f'alignment mal-pjan tal-Alla. Sottometti lill-Alla. Ippurifika qalbek. Għal dak li Alla sejjaħlek biex tagħmel. Biex inti tirċivi lura ir-restawrazzjoni tal-iskopijiet u tas-sejħiet tal-Alla l-ħajtek. Fil-tib tar-Rob Kolossin 3 vers 3, Galatin 22, 2 u vers 20. Tgħidlek li jiena u inti mejtin fi Kristu. Jiena u inti mejtin għalina nfusna. Jekk iż-żebbuġa ma tmutx, l-ebda żejt ma joħroġ. Sal-lejla ħanamel kif nitolbu, ħanamel dak l-att profetiku kif li rajna. Kulħadd ibaxxi rasu. Fejn hemm Alla forsi, mhux forsi, kollha kemm intom, kollha kemm aħna, kull min Alla sejjaħ għalih. Trid tgħaddi mill-post tal-qija fejn ħad tiġi feċ, ma'sur. Xi ħaġa sabiħa fi-ktieb ta' Eżajja kapitlu 53 tgħidlek li uġi ma'sur għalina u kien il-pjaċir ta' Alla li jasru għalina vers 5 u vers 10. Isimgħuni aħwa, Ġesu ta' jidasar għalina, jiena u inti nitasru għad-dinja biex nġibu ż-żejt din id-dinja. Jekk inti trid tgħix ta' Kristjan vittorjuż f'daw iż-żminijiet li ngħixu, ħalli ż-żejt jikompli jgelgel imma inti ħadd kompli tiġi ma'sur. Alleluja. Number one, nixtieq nsaqsik hawn xi ħadd minnkom illejla tista' tgħidli pastori nixtieq nagħti ħajti lil Ġesu Kristu. Irrid nagħmel l-affarijiet sew malla u ma rridx nitlef iktar ħin f'ħajti u niftakar that din mhix fuqi, this is not about me, this is about the King of Kings. Jien hija fuq Ġesu u jekk jiena ħadd għalija, jew għax jiena tlaqt mill-Knisja, jew għax jiena waqaft minn xogħli, għax ħadd għalija u għamilta fuqi, għamilta about me, illejla huwa ħin nindem. Għaw xi ħadd illejla jgħidli pastor jiena nixtieq nagħti ħajti l-Kristu għall-ewwel darba. Irid inkun salvat, irid nkun parti mill-familja tal-Alla, irid nindem minn dnubieti. Nitlob il-Alla jaħfir li dnubieti. Għaw xi ħadd hawn lidejk. Għaw xi ħadd. Halleluja, għaw xaħat l-lejla forsi jinti tgħid li pasta min iżgur jekk kien salvat. Min iżgur jekk dnubieti mhux maħfura jekk kien iġi mwieled mill-ġdid. Irid nitwieled mill-ġdid, jekk inti dal-persuna tkun mill-wieled mill-ġdid, tkun taf li ħajtek hija salvata, ismek miktub fil-ktieb tal-ħajja. Tista' tkun żgur il-lejla, olli jdejk, għaw xaħat il-lejla. Grazzi Ġesu. Daw kollha li qed idejkom, jew xtaqtu tollu jdejkom. Kun għad baxxi rasu wejdu dit talba warajja. Dawk li intom fuq YouTube, Facebook, YouTube, televizjoni, tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu, il-lejla taf li Alla missek il-mulej kelmek, il-mulej taf li sejjaħlek imminti ilek tipposponi
is-sejħa Alla għandu pjan għal ħajtek. Jekk kien Kristjan u tgħid li jiena mina ma mmorx knisja, jiena minix bl-ebda komunità, bl-ebda xirka, jiena u Alla biss. Sorry, ma jeżistix. Dak huwa x'inti ribellus, I'm sorry qed ngħidlek, imma sorry u minix sorry fil-żażin. Għax dik hija l-verità. Ejdi talba waraj minn qalbek, ejlu Missa Qaddis. Grazzi ta' ibnek Ġesu li ġi masura għalija fuq is-salib. ċeda ħajtu għalija biex ninsalva, biex jinsib il-ħajja, biex jinsib il-maħfra. Ġesu, għaxin ġejt masura għalija, illum jiena nista' nkun salvat koll il-ħajja ta' dejjem. Abba Missier, nitolbok illum aħfil id-nobieti, imlini bil-Ispiritu Santu u użani għal-glorja tiegħek. Għatini l-ġuħ għalik, għatini l-għacċa għalik. Mullim il-qoddim nejt l-demonju, il-pjanit ta' demonju għal-ħajtin nitxħadhom u nejt iva għarrida tijak mulej. ħajja wahda għandi fuq din l-art u marriċ naħlija, irrit nejxa għalik mulej. Għavolja tiġa eċt bosta snin, imma minissa l-qoddim irrit naqbat is-sejħa li inta għandek għalija u l-pjan li għandek għal-ħajti. Aħfilli mulej fejn din il-mixja is-saltna tijak għamilta fuqi, minn flok għamilta fuqi. Millum il-qoddim inti ċentru ta' kull deċiżjoni f'ħajti. Lilek Abba Missier nagħti kull glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu. Jekk inti dik it-talba minn qajtek illum inti salvat. Ma millum il-qoddim nixtieq ngħidlek. Waħdek m'intix ħatwettaq il-pjan tal-Alla. Jekk ma tafx fejn għandek tmur ejja naqgħod magħna River of Love kull nhar ta' 4 u 6 fis-7 ta' filgħaxija il-ħadd filgħodu fl-10. U ibda qra l-Bibja u tkellem mal-mulej fit-talb. Il-bqija nawguralek ħajja ġdida glorjuża mimli ġitu għena fi Kristu Ġesu. Narawkom. God bless you.